Fidlam u sikta ma nafx fej kont sejjer Tallimt najx kwit Tallimt nistenna Tallimt nistabar Tallimt inħobbok aħjar Rajtek himda ris għalejja Dema fuq ħaddejk Ġrejt għal fuq il-blad Għal xiħin bqajt is-summat Ħsibi tajjar Qalbi tafset Bla marit qabiż li dmuħ Kem xtaqt li ġejt saħdejk Bnidem taħt riġlejk Fija bħal seher din kentek għawija Min jum għal jum Tallimt nistenna, tallimt nistabar Tallimt inħobbok aħjar Sibni wieqaf fuq il-ġibja Mo biħsibijiet Il-lejl kien daħal sew Tqanqlu fija tifkiriet Rajtek risqa dejjem lejja Smajt il-leħen ġej mill-bot Kem xtaqt li ġejt saħdejk Bnidem taħt riġlejk Sibi tajjar, qalbi tafset Bla marit qabiż li dmuħ Kem xtaqt li ġejt saħdejk Bnidem taħt riġlejk Bnidem taħt riġlejk Bnidem taħt riġlejk John, tistax tiċċekkja l-frames u bġiet. Dejt imżaħat kisperom li Mela, Renato, ma nistawx ma nżammux il-kanzunetta din. Propja kan taħħa Renato, unselmulu minn hawnhekk. Renato jina ninħobbu sal-lum għaliex għandu l-karattru tiegħu ma jinbidel qatt karattru uniku għalija jiena. Kena xorta li nkantaw miegħu mużika sena li għaddit. Ekku, mela. Kena l-ewwel kanzunetta. U minn hawnhekk irridu ngħidu grazzi ħafna lill-Maestro Joe Brown. Illi tagħna l-mużika. Dak ieħor karattru ieħor ukoll uniku għaliex. Li madhom bewsa minn hawn. Dawn għalija personalitajiet ġenji illi kapaċi jagħmlu kollox. Kull ħaġa li jagħmlu għalija deb. U dawn aħna għandna napprezzawhom u verament nixtieqkom milli xi darba narawkom hawnhekk fil-programm xi darba ġifieri viċin, mhux is-sena d-dieħla, ġifieri ħana nselmilkom minn hawnhekk. Ma Renato, ma Joe Brown kell esperjenzi tadda u meta niltaqgħu dejjem insemmuhom aħna ġifieri. Imma John hawnhekk by the way, John, nixtieq ningrazzja lil Doris illi oġoba wkoll ġibilna din il-figolla ħelwa di tajba żgura li xkull ma nagħmel oħra din tinqala l-ikel u mbagħad naqsmuha wara l-programm nikluha flimkien u għandna hawnhekk il-Kwareżimal. Il-Kwareżimal lest importanti li malli toħroġhom kif ikun għadhom sħan. Taqbad l-għasel u tferxu sow fuqhom u timlih bil-lows. Hemm xi tips importanti li wieħed għandu. Iva, illi ma tużax temperatura għolja, inkella ħajsirulek minn barra jibbisu minn barra u ġewwa jibqa' nej, ġifieri importanti meta taqsama għaw ikun sar kulur wieħed. Forsi jaqduna l-kamera hemmhekk eżattament tara. Li jkun sar minn ġewwa u tajdux għadhom rotop jew għadhom ma sarux, jekk ħadu l-ħin tagħhom oħroġu mill-ewwel. Dan huwa l-ewwel batch li għamilna. Importanti, ovvjament, tuħu gost bihom. Ekku, xbak jiġu kxotti u jibsin. Eżattament. Ma tuħux gost bihom. Xtaqt nżid xi ħaġa oħra fuq li qalet Doris, illi għallejt il-kbir jiklu l-ħobs mingħajr ħmira.
għandha sinifikat illi inti mbagħad wara l-lejt il-kbir jerġgħu jibdew bi ħmira friska. Ġifieri ħmira tintrema l-antika, jagħmlu l-ħobs mingħajr ħmira u mbagħad jerġgħu jibdew bi ħmira friska ġdida. Ġifieri huma ma jkollhomx ħmira għax ikunu ramowha barra. U mbagħad jibdew, fatti anki hemm xi sayings illi inti ħmira ħażina armija.